Il-problema ta' traffiku ħarbitilkom minn taħt idejkom u saret insupportabbli. Dan kien wieħed biss minn mijiet ta' kummenti ta' kritika min-naħa tan-nies għal dak li qal il-Ministru Chris Bonet f'post fuq il-medja soċjali fejn ħareġ jattakka l-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabin Aġuż Kaburdin. Għalkemm fil-verità in-negattività li prova jiżra daret fi kritika qawwija indirizzata lejh direttament. Fil-fatt jidher biċ-ċar mill-kummenti taħt din l-istess post li dak li tenna il-Ministru ma niżel tajjeb xejn mal-pubbliku, fejn bosta individwi sostnew li jiżida fil-popolazzjoni u l-mudell ekonomiku huma l-akbar ħtija għal kriżi li qed naraw fit-toroq tagħna. Raġel partikolari elenka saħansitra piżijiet li jkollu esperjenza kull individwu meta jeħel fit-traffiku u sejjer għax-xogħol. Fosthom il-ħela ta' fuel, lajja fuq is-saħħa mentali sakemm wieħed jasal ix-xogħol, il-ħin li jkollu jagħmel ix-xogħol biex ipatti għall-ħin li jkun ħela fit-traffiku, itħaħen fl-arja u għexieren ta' riperkussjonijiet oħrajn. Persuna oħra tennit li lanqas it-trasport pubbliku huwa jlaħħaq mad-domanda, filwaqt li xi ħadd saħansitra propona li waħda mis-soluzzjonijiet għandha tkun dik ta' remote working b'inċentivi anke għall-employer. Kumment ieħor irremarka li jekk il-Ministru jaħseb li tista' tippjana fix-xħin se tasal fid-destinazzjoni tiegħek ma tkunx realistiku. Nazzarda ngħid li hija kważi offensiva għalina li nagħmlu sija u 20 minuta għal vjaġġ li sa ftit snin ilu kien jieħu 15 sa 20 minuta, kiteb dan l-individwu fuq Facebook. Apparti minn hekk ħafna appellaw għal azzjoni immedjata u f'qasir żmien, propju għaliex il-Gvern baqa' ma jindirizzax il-kriżi ta' traffiku u l-problema ta' konġestjoni kontinwa fit-toroq tagħna.